Żewġ kokijiet Maltin fil-jiem li ġejjin se jħallu pajjiżna l-esperjenza Frimini l-Italja fejn se jkunu qed jikkompetu fil-Global Chefs Challenge. Brady dan li se jikkompeti fil-kategorija Global Chef fejn irid iħejji starter, main course u deżerta għal 6 persuni. Għalina huwa onur kbir naħdelaw nirrappreżentaw il-Malta f'dil competition tista' sejħilek globali u ta' prestiġu kbir fejn ħaniltaqgħu ma' pajjiżi oħra madwar l-Ewropa li ovvjament huma ta' livell għoli. Dan waqt li Sheldon Sammut se jikkompeti għal Young Chef Challenge fejn irid jipprepara main course u deżerta għal 4 persuni. Inna nippreparaw għal din l-isfida l-aħħar 3 xhur jew 4 xhur tista' tgħid hija sfida kbira ħafna lejna. Ħammorru hemmhekk ma nafux ħansibu. Il-pressjoni tibda mhix ħin tidħol, tibda tara pajjiżi l-oħra ġejjin ħajkompetu kontrik. U mantażlu biex jirrappreżentaw lil pajjiżna wara li rebħu l-kompetizzjoni Chef of the Year organizzata lokalment kull sentejn mill-Malta Chef Society. Il-Maltin se jkunu qed jikkompetu ma' grupp ta' bejn 8 u 10 pajjiżi mir-reġjun tagħna bejn 17 u l-20 ta' frar. Jekk jiksbu wieħed mill-ewwel żewġ postijiet fil-kategoriji tagħhom, il-Maltin imbagħad jgħaddu għal fażi finali fejn jikkompetu ma' kokijiet minn madwar id-dinja. Il-koll bit-tir li jieħdu t-titlu tal-aqwa kok fid-dinja li attwalment jinsab għand it-Taljani.